Il-Prim Ministru Joseph Muscat kellu kliem ta' tifħira l-kantant Gianluca Bezzina u t-tim tiegħu li grazzi għal wirja mill-laqwa fl-Iżvezja kiseb suċċess kbir għal pajjiżna. F'din il-laqgħa informali f'Kastilja l-Prim Ministru stqar li t-tfal tiegħu iġġennu fuq Gianluca u d-diska Tomorrow u ħlief fuq Gianluca mhux qed jisma' malli jasal id-dar. Intant Gianluca b'dik id-bissima ħelwa li tant ġibdet simpatija lejh, tbissem u rringrazzja lill-Prim Ministru u l-Maltin kollha tal-appoġġ tagħhom fl-aħħar jiem. Filwaqt li esprima s-sodisfazzjon tar-riżultat miksub, ma' One News Gianluca qal li l-mużika ser teqpa' fil-kalendarju tiegħu. Da suċċess għalija u għal-band ukoll ifisser ħafna ifisser li dak ix-xogħol kollu li għamilna dal-aħħar 4 xhur hekk ħadna ħilur, ħadna l-frott tiegħu. Allura ovvjament ħoss sodisfazzjon kbir. Bħala pjanijiet ħafna jistaqsuni fuq Eurovision nerġa' nidħol u hekk dak ovvjament ma sax nirrispondi għalissa għax tittevalwa kull opportunità, però flimkien ma' Boris Udin, il-kompożituri tas-song, dalwaqt noħorġu EP, album żgħir tiegħi, għalhekk issa ħanibda l-karriera bħala solo artist. Fl-istess ħin nkomplu wkoll mal-band Funk Initiative, nibqgħu nħorġu d-diski tagħna u hekk jiġifieri dak li kelli qabel nibqa' dej bih u nibda proġetti ġodda. Hemm xi konċerti wkoll hemm kunċert ma' Joseph Kallejja, attivitajiet oħrajn fis-sajf, jiġifieri ħankun naqqa' biżi mhux ħażin. Gianluca Bezzina bid-diska Tomorrow kiseb it-tmien post waqt it-58 edizzjoni tal-Eurovision Song Contest. Preżenti għal din il-laqgħa kien hemm ukoll il-Ministru Manuel Mallija u ċ-Chairman il-ġdid tal-PBS Tonio Portuguese.